din hija wirja ta' Marija Kassar, qiegħda tagħmel din il-wirja l-ewwel darba f'Malta, għamlet wirjiet oħra anki kollaborazzjoni ma' artisti oħra f'Għawdex. Qiegħda turi x-xogħlijiet l-aħħar xogħlijiet tagħha, ma wkoll qiegħda turi xogħlijiet li kienet tħobb tagħmel u għadha tagħmel li insemmi ġifieri l-kwadri ta' tfal. Marija Kassar tuża forom ġeometriċi biex tirrifletti l-emozzjonijiet intangibbli f'arti astratta. Din hija t-tema tal-eżibizzjoni Free Spirit 2 li qed tittella fil-Malta Society of Arts bejn it-2 u 30 ta' Marzu. Bdejt impitter Għawdex, l-Iskola School of Arts. Imbagħad jiena bdejt tlaqt impitter tfal fejn il-baħar. Għaliex kien hemm in-nepotijiet tiegħi, kont narhom hekk jilagħbu fuq ir-ramel u bdejt impittirhom. Kien jogħġobni ħafna dak is-suġġett. Imma mbagħad waqt il-Covid jiena qisni rrid nipprova xi ħaġa oħra. U ippruvajt l-astratt li jiena dejjem kien f'moħħi dan il-suġġett. Jiena l-kuluri nitfaħħom fuq it-tila dak li nħoss, dak il-ħin x'in ikolli l-pinsel f'idejja, inħoss il-feelings li għandi u li għaddejt minnhom, inpoġġihom fuq it-tila. F'din il-wirja Marija nara li kienet tesprimi l-emozzjonijiet tagħha, l-emozzjonijiet li ma tistax tesprimihom b'mod figurattiv. Għax fil-figurattiv inti kienet toħloq storja, mentri hawnhekk kienet toħroġ l-emozzjonijiet tagħha, kemm emozzjonijiet li kellha qabel u emozzjonijiet li għandha bħalissa waqt li tkun kienet tbitter. Kienet tuża l-kuluri bħala lingwa. Aħna il-lingwa nisprimuha permezz tal-alfabet. Bl-alfabet noħolqu kliem u noħolqu sentenzi. Hawnhekk qiegħda tuża l-kuluri u kienet toħloq storja, imma storja ta' dak li kienet tesprimi ġewwa fija. Il-wirja qed tittella fil-Galleriji tal-Malta Society of Arts, il-Belġ Valletta Republic Street, u tibqa' sal-30 tax-xahar. Kulħadd huwa mistieden, dħul u bxejn.